Dan huwa Kyle Catania, tifel ta' 3 snin u nofs. Kull meta l-pustier Claudio Gatt mill-Qrendi kien imur jimposta littri fid-dar tal-familja Catania f'Ħal Safi, Kyle kien dejjem joħroġ jxerrilu. Iżda darba fost l-oħrajn Kyle ma tfaċċax u Claudio baqa' jewden fuqu. Wara xi ġimgħatej tlieta hekk qatt ma baqa' joħroġ. Kienet avviċinatni u qalt li Kyle marit. Kyle kellu l-leukemia, xi ħaġa li ħasdet lill-pustier mill-Qrendi, tant li l-flus li kien rebaħu u 4 ħbieb minn tiegħu waqt turnament tal-futbol tawhom lill-familja ta' Kyle. Tfajna fuq Facebook speċi biex nagħmlu one day tournament futbol u aħna ma bsarniex li ħajkun hemm dal-feedback kollu u f'temp ta' 5 ijiem kellna 27,500 fuqhom viewers. Iżda Claudio u Patrick xorta waħda ħassew li setgħu jagħmlu xi ħaġa aktar. Għalhekk li t-tnejn li huma ddeċidew li jtellaw attività bl-isem ta' Aid for Kyle. Attività li kienet mifruxa fuq 3 ijiem bilan li jinġabru flus c-ckejken Kyle. Fost l-attivitajiet li jittellaw kien hemm pasta night, car wash, show tal-karozzi, pony rides u logħob ieħor għat-tfal. In-nies ta' Ħal Safi attendew biħġarhom il-kolban wieħed biex jiġbru flus għal Kyle. L-istess kif ġabru ammont ta' flus il-Pulizija tad-Distrett e kif saru jafu b'dan il-każ. Il-ħidma tal-organizzaturi ma waqfitx hawn. Nhar il-Ħadd li ġej ser tiġi organizzata charity walk illi titlaq mill-pjazza ta' Ħal Safi fis-sija ta' wara nofsinhar. Sa dan it-tant, ix-ckejken Kyle ikompli jiġġieled il-marda tal-leukemia.